Arita l-Evanġelu għaddes kont Mattew. Gloria lilek, gloria lilek. Għodu attenti, għal il-mulej lid-disċipli tiegħu. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba, anqas ma jxelu l-musbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi u l-profeti, jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-li żar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ li żar fis-saltna ta' smewwiet, imma min iħarrishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Insellem lil kull min qiegħed isegwina wkoll permezz tal-mezzi tax-xandir u l-komunità Griega Kattolika li qed tiltaqa' hawnhekk illum biex tagħti merħba lil kappillan il-Papas il-ġdid tagħha Father Martin. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna li huwa fiċ-ċiklu tal-qari li titlob il-Knisja bir-rit Biżantin huwa mill-kapitlu 5 ta' San Mattew. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Illum qegħdin inwasslu lill-poplu għażiż tagħna din l-esperjenza mhux tas-soltu li jipparteċipa anke b'mod televisivu virtwali fil-liturġija ewkaristika tal-ħadd skont din it-talba sabiħa miktuba minn San Ġwan Krisostmu fis-seklu 5. San Ġwan Krisostmu kien patriarka ta' Kostantinopli llum Istanbul u wieħed mill-qaddisin il-kbar tal-Orjent, tal-Vant. Aħna l-komunità tal-Vant ġiet Malta mal-kavallieri minn Rodi, ġabu magħhom ukoll teżori kbar bħalma hija l-ikona tal-Sitna Marija Damaxxena u ikoni oħrajn prezzjużi u eżiż li llum huma miġbura fil-Knisja ta' Santa Marija Damaxxena mhux il-bot mill-palazz tal-President il-Belt Valletta u din il-Knisja wkoll iddedikata lil San Nikola kienet dejjem punt ta' riferiment ta' din il-parroċċa. Wara kollox San Nikola kien ukoll għaddiż kbir tal-Orjent li għaqad l-Orjent u l-Oċċident, il-Vant u l-Punent u li l-fdalijiet tiegħu huma miqjuma ġewwa Bari. Għandna wkoll parroċċa iddedikata lil San Nikola ta' Bari. Din il-Knisja wkoll magħrufa bħala l-Knisja tal-Irwieħ għax kienet kollegata minn żmien il-Kavallieri għall-Arċikonfraternità tal-Irwieħ. Din il-Knisja wkoll se tkun affdata lil Patriarka ta' Kostantinopoli, suċċessur ta' San Ġwan Krisostmu, biex aħna wkoll insara Kattoliċi nuru l-ospitalità tagħna għall-aħwa tal-Vant li mhumiex maqogħdin bħalissa mal-Papa imma huma insara bħalna. Mentri fil-Knisja Kattolika għandna diversi knejjes li jqimu bil-mod Biżantin bħalmanna din il-parroċċa f'Malta. Għalina hija ta' għana kbir spiritwali li jkollna wkoll il-liturġija Kattolika Biżantina li bija nistgħu nfaħru lil Alla, nisemmu l-kelma ta' Alla u niċċelebraw is-sagramenti. Jiena nawgura ħafna lil Papas Martin fil-bidu tal-ħidma tiegħu, fil-waqt li fisem il-poplu Malti u Awċi kollu nirringrazzja ħafna lil Arkimandrita George Mifsud Montanaro
tax-xhieda li ta' fedeltà, ta' ġenerożità fil-qadi tiegħu bħala papas sa din is-sena.